Min libes xi ħaġa tal-lewn roża u min xel il-faċċata jew xi post bid-dawl roża. Oħrajn għażlu li jsajru xi kejk jew xi ħaġa tal-ħelu bil-kulur roża. Kulħadd bl-idejat innovattivi tiegħu iżda lan wieħed dak li titqajjem aktar kuxjenza dwar il-kanċer tas-sider. Matul ix-xahar ta' Ottubru għad taskejjel kumpaniji u għaqdiet ħadu sehem fil-kampanja Pink October imtella mill-Fondazzjoni Marigold. Fl-aħħar jum tal-kampanja Pink October, il-Chairperson ta' Marigold Foundation, Mart il-Prim Ministru, is-Sinjura Michelle Muscat, fetħet il-bibien ta' Villa Fransija fejn iltaqet ma' ta' studenti li minn xkunithom bdew jiġu marfa dwar l-importanza li jiċċekkjaw lilhom infushom u jagħmlu t-testijiet. Kien xahar sabiħ ħafna fejn rajna kampanja li minn kampanja żgħira llum laħqet livell nazzjonali b'kumpaniji, skejjel, fabbriki, uffiċini, il-local councils li parteċipaw nistgħu ngħidu ma' kull roqgħa ta' Malta u għawdex il-kelma dwar il-breast cancer infirxet. L-awareness li qed nippruvaw nagħmlu hija pjuttost biex kemm jista' jkun nies jibdew jiċċekkjaw lilhom infushom ma jibżawx għalhekk face your fear jekk ikun hemm xi differenti imorru għat-testijiet jagħmlu l-screenings li hemm bżonn. Is-Sinjura Muscat qalet li tinsab kuntenta meta tara kif il-pubbliku wieġeb biħġaru fil-kampanja Pink October. Fost l-attivitajiet ewlenin tal-Fondazzjoni kien hemm il-Pink October Bike Ride, mijiet ta' sewwieqa ta' muturi saqu mit-torri ta' San Luċjan sal-parkeġġ ta' Dwejra fil-qala Għawdex. Saret ukoll mixja mill-Esplora sal-Pjazza tal-Birgu. B'vuċi waħda twassal il-messaġġ biex in-nisa jelbu l-biża' u jmorru għat-test bilan li l-kanċer jinqabad fi stadju bikri. Fi kliem is-Sinjura Muscat, l-iktar ħaġa importanti hija li ħafna fehmu l-importanza tal-kampanja. Matul is-snin, il-kawża tal-Pink October dejjem kienet immilitata mill-NGOs li jaħdmu qatih mal-patients li jkunu diagnosed u li dejjem bil-mod tagħhom ħadmu biex kemm jista' jkun għajmu awareness. Però naħseb il-fatt li issa minn ilna 4 snin nagħmluha b'mod nazzjonali, b'mod holistiku, il-fatt li kulħadd mexa flimkien, ħadem flimkien u nitkellmu b'vuċi waħda, kampanja waħda, naħseb għamlet sens, iva. Issa li spiċċa x-xahar ta' Ottubru l-ħidma ta' Marigold Foundation mhux se tieqaf hawn. Michelle Muscat deskritta bħala persuna enerġetika flimkien mat-tim tal-Fondazzjoni qalet li se tkompli b'ħidmieta biex tgħin laqdiet mhux governattivi filwaqt li tqajjem aktar kuxjenza dwar il-mart rari, l-awtiżmu u l-mart mentali. Minkejja li fadal sena oħra l-Pink October, is-Sinjura Muscat diġà qiegħda taħseb kif is-sena d-dieħla il-kampanja Pink October tkun akbar u eċitanti. Pero hemm ħafna xi jsir u għas-sena d-dieħla fil-fatt il-ħsieb tagħna hu li Pink October tibqa' għaddejja wkoll u nagħmlu xi ħaġa wkoll li ninteressaw il-poplu b'mod aktar ukoll effettiv, b'mod aktar eċitanti u li jkollna kampanja ħafna akbar ħafna interessanti u challenging minn ta' dis-sena.